Il-gidba E-Grant setet kienet ibbażata fuq l-ambizzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil li jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Dan qalu l-avukat John Bonello waqt il-programm Pjazza fejn qal li fi klima politika perfetta b'ekonomija b'saħħitha kien diffiċli għall-oppożizzjoni li jkollha kampanja elettorali li b'xi mod setet telep lil Joseph Muscat. Sitwazzjoni fejn kellek ekonomija sejra tajjeb ħafna. Riżultati li nkisbu f'leġislatura waħda u riżultati tajbin ħafna li nkisbu f'leġislatura waħda. Ġifieri l-iżvilupp li kien hemm bejn 2013 u 2017 kienu riżultati ta' barra minn hawn. Ġifieri meta inti tqis dan kollu li ma' kampanja elettorali setet b'xi mod jew ieħor twaqqa' lil Joseph Muscat. Jekk mhux kampanja elettorali bażata fuq xi ħaġa straordinarja. L-avukat Bonello innota wkoll kif Simon Busuttil huwa politiku ambizzjuż ħafna u saħansitra qal li l-aċċ li għandu għal poter jisboq l-aspettazzjonijiet ta' kulħadd. Kien għalhekk li fil-kampanja elettorali Simon Busuttil ibbaża kollox fuq tfigħ ta' tajn bilan li jipprova jħammeġ u jtappan ir-reputazzjoni tal-Prim Ministru. Ovvjament, dak iż-żmien f'nofs dil-biċċa tax-xogħol kollha xi forma ta' dubju irnexxi li tħoss jekk inti twaddab it-tajn, jekk inti twaddab it-tajn, xift it-tajn ħajeħel. Xift it-tajn ħajeħel. Dr. Bonello innota wkoll kif quddiem il-qorti Simon Busuttil ipprova jagħti x'jifhem li bix-xhieda ta' Marija Fimova biss l-inkjesta setet tgħaddi għal kumpilazzjoni. Kumpilazzjoni li setet tixli lil Prim Ministru u lil martu b'akkużi li setgħu waslu għal 12-il sena ħabs minħabba x-xhieda falsa ta' Efimova li nnifisha kienet diġà xelfet difriha mal-ġustizzja. Dan minn barra Declarations of Trust li Pier Portelli għadda lil maġistrat u li issa irriżulta minn esperti forensiċi barranin li kienu iffalsifikati. Li inti tiffabrika skema bħal din, ċara mibnija fuq l-ikbar gideb, toqgħod fuq xhieda ta' nies dubjużi. Tajjeb għax da bir-rispett kollu l-fatt li Efimova kien għaddejja proċeduri kriminali minnu nnifsu qed jgħidlek attent.